Il-każi attivi ta' COVID-19 f'Malta u f'Għawdex reġgħu żdiedu għal darb'oħra kif fl-aħħar sigħat pajjiżna reġistra 141 każ ġdid ta' coronavirus filwaqt li fieqhom il-virus 132 persuna. Dan ifisser li bħalissa f'pajjiżna un total ta' 2665 każ attiv. Fl-aħħar sigħat tilfet ħajjitha mara ta' 92 sena fil-Good Samaritan Long Term Care Facility. Bekk sa mill-bidu tal-pandemija f'Marzu tal-2020 pajjiżna tilef total ta' 270 persuna. L-awtoritajiet ħabbru li fl-aħħar sigħat ingħataw ftit aktar minn 2000 doża tal-vaċċin għal kontra l-COVID-19, madwar 1000 minnhom ikunu persuni li ħadu it-tieni doża tal-vaċċin. Aħbar li toffri xaq ta' tama wara xhur twal ta' pressjoni fuq is-servizzi mediċi. Iżda fl-aħħar sigħat aktar professjonisti mediċi u kittieba komplew esprimu tħassib tagħhom dwar is-sitwazzjoni tal-COVID f'pajjiżna. Fost dawn l-eks ambaxxatur Malti għall-Unjoni Ewropea John Vassallo illi f'artiklu li kiteb għall-Journal Times of Malta spjega l-argumenti tiegħu permezz ta' statistika sempliċi li tikkumpara lil Malta ma' pajjiżi oħrajn li kieku kellna l-istess popolazzjoni tagħhom. John Vassallo spjega kif pereżempju f'Mejju Malta kien ikollha 924 fatalità meta l-Ġermanja kellha 7560, statistika li turi biċ-ċar li Malta kienet sejra ħafna aħjar mill-Ġermanja dak iż-żmien. L-istatistika iżda turi li sal-31 ta' Diċembru li mwiet f'pajjiżna kienu jitilgħu għal 40,824, iktar minn 44 darba ola mir-rata li kellna f'Mejju, filwaqt li l-Ġermanja tela tal-31,428. 4 darbit biss ola minn Mejju. Fl-analiżi tiegħu Vassallo saħaq li fit-28 ta' Jannar bil-popolazzjoni ta' Malta kif inhi pajjiżna irreġistra aktar minn 200 każ ġdid ta' COVID-19. Spjega kif dan ifisser 42,000 każ ġdid f'ġurnata meta imqabbel mal-popolazzjoni tal-Ġermanja. Din l-istatistika titfa' dawl allarmanti fuq l-ammont ta' mwiet f'pajjiżna kif dawn jammontaw għal madwar 700 kuljum meta l-popolazzjoni ta' pajjiżna titqies l-istess bħal tal-Ġermanja u quddiem dan kollu il-gvern jibqa' jirrepeti r-retorika politika. Semgħid ħafna t-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa, l-mewġ fil-baħar qiegħed u dak kollox qiegħed jurina illi l-aħjar ħaġa flok noqogħdu nbeżżaw bit-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa. L-aħjar ħaġa li jistgħu jagħmlu nies imorru l-baħar u jgawdu l-baħar. F'Mejju business as usual, f'pajjiżna żammejna l-affarijiet mod stabbli, s-sitwazzjoni b'mod stabbli u taħt kontroll. Meta wieħed jara n-numri tal-pandemija mqabbla mal-kumplament tal-Ewropa, John Vassallo jgħid li f'Malta s-sitwazzjoni mhux taħt kontroll, mhux business as usual u l-mewġ mhux qiegħed fil-baħar. Verament qed ngħixu f'ġenna f'dal pajjiż qed ngħixu f'ġenna f'dal-mument. L-eks ambaxxatur jgħid li d-dejta u x-xjenza jitkellmu kontra d-deċiżjonijiet li ttieħdu mill-Prim Ministru Robert Abela.